Żviluppi ġodda dwar il-każ ta' identità żbaljata li waslet għall-arrest ta' Daryl Luke Borch. Il-Gazzetta Malta Today tiżvela li l-Pulizija tinvestiga allegazzjonijiet li l-Ispettur Elton Taljana kellem lil Daryl Luke Borch qabel ma l-istess Borch nhar l-Erbgħa li għadda xed quddiem il-bord tal-Pulizija li qed jinvestiga l-każ. Elton Taljana kien l-ispettur illi ressa l-tieni persuna f'dan il-każ. Skont l-istess Gazzetta Malta Today, Elton Taljana allegatament fil-passat kien investigat minħabba l-konnessjoni tiegħu ma' kriminali. L-istess Taljana kien investigat mill-eks komissarju tal-Pulizija John Rizzo fuq ħruq fir-residenza tal-editura tal-Malta Today Xavier Balzan lura fis-sena 2007. Minkejja dawn id-diversi allegazzjonijiet li dejjem sabu fiċ-ċentru tagħhom l-ispettur Elton Taljana, l-istess Taljana ingħata żewġ promozzjonijiet taħt Gvern Nazzjonalista. Waħda fis-sena 2004 meta ġie promossa l-surġent u sussegwentament laħaq ukoll spettur tal-Pulizija fis-sena 2008. Dan apparti li sentej wara li laħaq Pulizija, Elton Taljana kien ingħata l-inkarigu ta' uffiċjal tas-sigurtà mal-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Borch. F'dil kariga Elton Taljana għamel 7 snin. Fl-aħħar jiem il-Gvern saqsa lil min qed jipprova jiddefendi l-kellim tal-Oppożizzjoni Jason Azzopardi meta għamel konferenza tal-aħbarijiet is-sibt wara nofsinhar bilha li jipprova jxekkel l-investigazzjoni illi qed issir mill-Bord tal-Pulizija.